F'attività politika fraħal ġdid, 3 kandidati laburisti għal din l-elezzjoni ġenerali li jenfasizzaw il-kisbit tal-gvern fl-aħħar snin fosthom it-tkabbir ekonomiku, il-miżuri soċjali u l-investiment kontinwu f'setturi ewlenin u kif dawn jiġdu l-kredibilità biex iwettaq il-Partit Laburista bil-fiduċja tal-poplu. Il-Ministru Clint Camilleri qal li dan hu moviment li jagħti ċans lil kulħadd u sostna kif il-manifest elettorali int Malta juri kif gvern Laburista jrid ikun preżenti f'kull stadju tal-ħajja tan-nies sa mit-tnissil. Camilleri qal li l-Partit Laburista dejjem jippromovi mobilità soċjali u opportunità għal kulħadd, filwaqt li saħaq li Robert Abela offra stabilta f'mument ta' sfidi internazzjonali. U kritika lil Partit Nazzjonalista u sostna li għandu diffikultajiet interni u finanzjarji li għamluha diffiċli biex ikun alternattiva kredibbli. Temb messaġġ li fil-jiem li ġejjin l-elettorat għandu jażel l-istabilta u l-kredibilta u għalhekk il-Partit Laburista. Għalhekk bibtijaj, nitlobkom sabiex flimkien nerġgħu nażlu l-istabilità, sabiex flimkien nerġgħu nażlu il-kredibilta u l-kompetenza fit-tmexxija. Flimkien irridu nkomplu nibatu messaġġ ċar li Malta u Għawdex irridu jimxu il-qoddim. Il-Ministru Ġulja Farrugia qalet li f'mumenti ta' sfida l-Partit Laburista dejjem ikun hemm man-nies. Isostniet kif il-pajjiż biddel il-ħajja tan-nies kiber ekonomikament u llum qed joffri serħan il-moħħ lil kull Malti wawċi minn kull faxxa tas-soċjetà. Farrugia saħqet ukoll li Gvern Laburista ta' u se jkompli jagħti dinjità lil persuni b'diżabilità u lil careers tagħhom, waqt li semmit kif hemm pjani għal aktar miżuri u respite centers ta' Sliema u fin-nofsinhar ta' Malta. Iżiedet li żgħażagħ u laqdiet volontarji huma l-mutur tal-pajjiż u se jkomplu jiġu appoġġjati bis-sħiħ. Temmet tajt li l-Partit Laburista u l-partit b'viżjoni ċara għal-futur u li jagħti ċans lil kulħadd. Kenna il-COVID, tafu x'għamilna fil-COVID ma laqdiet volontarji, salvajna 300 taqda volontarja, investiment ta' aktar minn 4.5 miljun euro. Kenna emerġenza oħra, Storm Harry. Investejna rib in-9 miljun euro biex għenna lil dawk laqdiet volontarji illi ġew affettwati b'din il-maltempata. Dan hu Gvern Laburista. Is-Segretarju Parlamentari Kita Zoppardi-Tanti qal kif il-Prim Ministru Robert Abela affaċċja diversi sfidi fuq livell internazzjonali u kif grazzi għal dan it-taqlib ħarġet id-differenza ċara bejn iż-żewġ partiti politiċi l-kbar. F'dan l-isfond semma kif Gvern Nazzjonalista dejjem ħaddan politika tal-awsterità, filwaqt il-Gvern Laburista fl-aħħar 13-il sena irnexxielu jibni u kabbar l-ekonomija minn sitwazzjoni diżastruża taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Zoppardi-Tanti fakkar kif dan wassal biex illum għandha l-aqwa suq tax-xogħol li qatt kien, inkluż b'opportunitajiet ta' kwalità għal kulħadd li lin minn kull narrattiva qarriqa nazzjonalista, inkluż bil-biża dwar il-ħaddiema barranin. Innota kif l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha wkoll qed iħalli xejn inqas minn 300 miljun euro fil-bwiet tal-Maltin u l-Awċin bl-akbar tax cuts fl-istorja, flimkien ma' ħemel ta' benefiċċji oħrajn. Għalli dan kollu wkoll juri kif il-Partit Laburista taħt Robert Abela huma l-unika tama għal Malta. Għaldaqstant nibqgħu naħdmu sal-aħħar sekonda biex nikkonvinċu iktar u iktar nies fejn infehmu li l-Partit Laburista u t-tmexxija ta' Robert Abela minħabba l-esperjenza, il-kompetenza, il-kredibilità u r-responsabilità hija l-unika tama għal dan il-pajjiż. Ħankunu aħna il-partit, ħankunu aħna il-gvern jekk ninataw il-fiduċja minn għandkom li nkunu ta' spalla f'kull stadju tal-ħajja. Għaliex aħna se nkunu qed naħdmu għal ħajja isbaħ, eħfef u aħjar.